Il-kritika fil-konfront tal-avukat Caroline Farrugia Frento meta għadha l-inqas biss inħatret maġistrat kienet deskritta bħala inġusta mill-avukat John Bonello. Bonello huwa avukat ta' esperjenza li għal xi żmien kien ukoll fix-xena politika bħala parti mill-amministrazzjoni tal-Partit Nazzjonalista. Fit-Times of Malta kiteb kif il-Kostituzzjoni hija ċara biex xi ħadd jinħatar maġistrat irid ikun jipprattika għal 7 snin ta' avukat. Innota kif l-avukat Farrugia Frento ħadmet f'ditta legali u anka bħala court attorney f'Qorti Superjuri għal daqstant għandha l-esperjenza meħtieġa. Għalhekk huwa inġust u qed ikun kritiku f'dan ir-rigward fi stadju daqstant prematur meta ma kellix il-ħin tipprova lilha nfisha fil-ħatra ġdida tagħha għal Bonello li żied aktar minn hekk. M'hemmx dubju li l-ħatra tagħha hija skont il-liġi u aktar kummenti fil-konfront tagħha f'dan l-istadju huma inutli, iddikjara Bonello. Bħalma jemmen il-Gvern, il-Kamra tal-Avukati u professjonisti oħra fil-qasam legali, l-Avukat Bonello kiteb dwar il-ħtieġa li s-sistema tittejjeb. Iżda sakemm dan isir Bonello zitek. Fin-nuqqas ta' qafas legali jirrifletti l-isfidi tal-lum u l-iżviluppi fil-qasam legali, il-kritika lejn individwi nominati għal fuq il-bank tal-ġudikatura mhijiex ġustifikata.